Deċiżjonijiet u dikjarazzjonijiet kontrastanti mill-għol uffiċjali tal-Gvern u tal-Partit Nazzjonalista biex jiġġustifikaw il-U-turn dwar il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi. Il-ġimgħa li għaddiet il-Gvern kien qal li mhux ser jipprivatizza l-parkeġġi għaliex fehem li kien hemm min ser jintlaqat ħażin. Dan kien ikkonfermat anke mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius li fil-Breakfast News ta' ġimgħa ilu qal illi din id-deċiżjoni weġġet lin-nies u għalhekk il-Gvern ħaseb li jirrivedija. Ħseb li meta titkellem man nies u kien hemm ċertu reazzjoni mill-pubbliku, jien ukoll kelli ċertu reazzjonijiet kemm f'lokalitajiet nikkontesta oħrajn, Mosta pereżempju, Rabat. Hemm jidher li hemm bżonn li wieħed jirrivampja jew jara ftit x'inhi s-sitwazzjoni. Madankollu meta kienet jieħu sehem fuq il-programm TVAM il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista u Lit il-leminija tal-Ministru Ostingat Manuel Delija qal li l-Gvern biddel id-deċiżjoni tiegħu biss għaliex deputat minn tal-Gvern stess kien ser jivvota kontra. Allora jekk tant kontu konvinti li dak li qed tagħmlu huwa tajjeb huwa fl-interess tal-poplu, għaliex allura wara nqalad il-kontroversja sospendejtu, posponejtu kollox? Sempliċi ħafna għaliex deputat fil-Parlament fuq naħa tal-Gvern illi qed jgħid li lest jivvota kontra l-budget qabel jarah għaliex hemm Ostingat involut. Aħseb wara miżura tal-Gvern li qed jipproponi l-Ministeru tat-Trasport li hu l-Ministru Ostingat. Din id-dikjarazzjoni tikkontrasta bil-kbir ma' dak li kien qal David Agius meta ġimgħa ilu tħabbret il-U-turn fuq il-parkeġġi. Dawn is-second thoughts huma motivati primarjament wara li tkellem Franco De Bono u qal illi mhux ser jappoġġja il-pożizzjoni tal-Gvern, ċoe ser jivvota kontra l-Ministru Ostingat f'din il-mozzjoni? Le, mhux m'għandux jaqsam xejn ma' dak forsi. Id-dikjarazzjoni ta' Manuel Delija tikkonferma kemm id-deċiżjoni tal-Gvern dwar il-parkeġġi kienet waħda ta' konvenjenza u mhux ta' konvenzjoni. Tant li fuq ix-xandir tal-Istat Delija ddikjara li l-privatizzazzjoni tal-parkeġġi hemm bżonnhom. Il-kandidat nazzjonalista ddeskriva l-petizzjonijiet miġbura ma' diversi bliet u dħula f'Malta bħala ideat stalinisti. Petizzjoni din l-idea stalinista li ġiet mill-art u mill-grassroots din minnu ġej. Fil-programm ħasem ukoll il-kelliem ewlieni ta' trasport Joe Sammut u qal li l-Oppożizzjoni resqet il-mozzjoni għaliex art pubblika ma tistax tingħata lil privat biex minnha jagħmel qlieħ mingħajr ma jkun hemm diskussjoni fuqha.